Il-virus tal-polmonite li qed jinxteret fl-Asja magħruf bħala l-coronavirus jitqajjem tħassib kbir u issa anki numru ta' nazzjonijiet Ewropej fosthom l-Italja u r-Renju Unit qed jieħdu l-prekawzjoni meħtieġa inkluż fl-ajruporti tagħhom. Net News ħal kumment tal-professur Charmaine Gauci mis-settur tas-saħħa pubblika fejn saqsejniha jekk il-Maltin għandhomx jalarmaw ruhom dwar din is-sitwazzjoni. M'hemmx lok ta' allarm, speċjalment għalaw Malta, però hemm lok li aħna noqogħdu lura milli nagħmlu dak il-preparamenti kollha li għandna. L-iktar ħaġa importanti hija li jekk ħajkollna n-nies li ħajmorru lejn iċ-Ċina, importanti li huma jieħdu l-meżuri kollha meħtieġa li jevitaw li jmorru open market speċjalment fejn hemm l-annimali, jevitaw kuntatti ma' nies li jkunu ma jifilħux u kemm jista' jkun jużaw l-iġene personali li importanti ħafna inkluż il-ħasil tal-idejn. Jekk ikun hemm nies li ġejjin miċ-Ċina, speċjalment minn Wuhan, li fi żmien 14 il-ġurnata huma jitlalhom id-deni u jkollhom sintomi respiratorji, iċemplulna biex aħna nkun nistgħu niggwidawhom għal testijiet li hemm bżonn ħalli aħna jekk ikun hemm il-każ li jinqabad l-ewwel każ dan naqbduh mill-ewwel ħalli jekk nkun nistgħu nikkontenjaw din is-sitwazzjoni. Saqsejniha wkoll jekk forsi l-ikel Asjatiku fosthom is-sushi hux ta' periklu jekk ikun smat. Sa issa ma hemm l-ebda evidenza li dan jiġi trasmess permezz tal-ikel. Is-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika qalet li qed tħares lejn dak li qed jiġri fiċ-Ċina u qed timxi mal-linji gwida li taw l-Organizzazzjoni tas-Saħħa Dinjija kif ukoll dak li qed jgħid iċ-Ċentru tal-Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart. Dan il-virus ġdid feċ fl-inħawi ta' Wuhan ftit tal-jemilu. Huanggang hija t-tieni belt Ċiniża li spiċċat taħt lockdown sabiex il-coronavirus ma jkomplix jinferex aktar. Sa issa dan il-virus qattil diġà ħasat il-ħajja ta' 17 il-persuna f'temp ta' ftit jiem u ħafna esperti qed iqabblu sitwazzjoni preżenti mal-epidemija tas-SARS. Anki l-belt ta' Wuhan fejn jgħixu 11 miljun persuna spiċċat imblukkata, ħadd ma jista' jidħol u ħadd ma jista' joħroġ. Titjiriet lejn l-aeroport ġew ikkanċellati u s-servizz tal-metro trasport bil-baħar twaqqaf kompletament. Issa l-istess miżuri qed jittieħdu fil-belt ta' Huanggang fejn hemm jgħixu ma' 6 miljun persuna. Dawn il-miżuri qed jaffettwaw ukoll il-ħajja soċjali f'diversi livelli. Prodotti f'diversi supermarkets qed ikunu skarsi fil-waqt li ħafna dikelgru li raw iż-żieda enormi fil-prezzijiet ta' prodotti minn bosta ħwienet, anki skejjel, mużewijiet u libreriji qed jiġu affettwati.